Roberta Mezzola waqgħet fil-muta. Hekk ir-rapport tal-ġurnal influenti Politico brabta ma' żjara li għamlet il-President tal-Parlament Ewropew u Europarlamentari Nazzjonalista ftit ta' ġranet ilu f'Iżrael u ritratt li tellet tagħha fuq il-fruntiera ta' Gaza. Waqt li mexxejja dinin kienu fl-Eġittu għaddejjem tentattivi biex jerġa' jidħol fis-seħħ il-waqf miġlied u anke l-ħelsien ta' ostaġġi bejn Iżrael u l-Grupp Iżlamiku Hamas, Roberta Mezzola marret Iżrael. Iż-żjara tagħha ngħatat prominenza enormi minn sezzjonijiet tal-midja lokali permezz ta' artikli li wħud kienu wkoll mħallsin mill-Parlament Ewropew li tiegħu Mezzola il-President. Wara din iż-żjara iżda l-ġurnal influenti Politico ipprova jieħu kumment mingħand l-istess Mezzola dwar x'taħseb li għandu jkun il-futur ta' Gaza, anke fl-isfond ta' dikjarazzjonijiet ta' Donald Trump. Iżda flok kienet ċara u rispondit mod dirett, l-uffiċċju ta' Mezzola qal li jinsab ifukat fuq waqf miġlied li Iżrael ikun sigur u li l-Palestinjani u l-Iżraeljani jgħixu flimkien fil-paċi. Din ir-risposta xejn ma impressjonat lil Politico tant li rapporta dwar dan taħt it-titlu Mezzola fil-muta. Dwar il-konflitt bejn Iżrael u l-Palestina, Mezzola tibqa' mfakra żjara li kienet għamlet wara l-attakk tal-Ħamas fl-aħħar tal-2023 biex ta' tappoġġ sħiħ lill-Iżrael bil-konsegwenza li mbagħad Iżrael attakka u qeret kważi għal kollox il-medda ta' Gaza. Mezzola kienet laqtet kritika kbira għal dik iż-żjara. Minn barra hekk analisti politiċi jisqu li ħafna miżjarat ta' Mezzola f'pajjiżi madwar id-dinja qed iservu biss bħala okkażjoni għal ritratti minħabba li minnhom qed joħroġ xejn ta' sugu. Oħrajn jgħidu li jkun aħjar li kieku Mezzola tiffoka fuq in-nuqqas ta' interess qawwi f'ħafna pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fil-Parlament Ewropew innifsu hekk kif ir-rata ta' votanti fl-elezzjonijiet kull ma jmur qed tkompli tonqos.